testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħutijie u narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-qudiesa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla ħani li ċ-ċelebrazzjoni tal-Misteru tal-Għid li aħna qegħdin nagħmlu b'ordni tiegħek tħalli fina frott li jibqa' l dejjem. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Tlaqna mill-baħar minn Troas u bqajna sejrin li Samotreċċa u l-għada wasanna Neapoli. Minn hemm morna Filippi li l-belt ewlenija tal-provinċja tal-Maċedonja u kolonja Rumana. Għadna l-ftit jiem f'din il-belt. Meta wasal is-sibt, ħriġna barra l-bieb tal-belt lejn xatt ix-xmara, fejn derilna li kien hemm dar tat-talb. Għadna bil-qiegħda u bdejna nkellmu lin-nisa li kien hemm miġbura flimkien. Waħda minnhom kien jisimha Lidja, mara minn Tijatira, negozjanta tal-porpra u kienet qim lil-Alla. Hi għadet tismana u l-mulej fetħilha qalba biex tifhem dak li kienet jgħid Pawlu. Wara li tgħamdet, hi u l-familja tagħha talbitna u qaltilna jekk jidrilkom li jiena nemmen fil-mulej, ejjew uqogħdu d-dar tiegħi. U ġelitna noqogħdu għandha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu flimkien. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida. Fil-ġemma ta' ħbibu it-tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u juttennew u Tzjon bis-sultan tagħhom flimkien. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajjifirħu bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daqq tat-tambur u taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jissebbaħ il-fqajrin bir-rebħa flimkien. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbibu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' ikun fuq fommhom. Dan u ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha flimkien. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu.
L-Ispirtu tal-verità jixxed għalija jgħid il-mulej, u intom ukoll tagħtu xhieda. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi d-difensur li se nibatilkom mingħand il-Missier, l-Ispirtu tal-verità li ġej mill-Missier huwa jixhed għalija. U intom ukoll tiġdu għax intom kontu miegħi sa mill-bidu. Dawn il-ħwejjeġ għedtomkom biex ma titfixklux, ikeċċukom il-barra mis-sinagogi, mhux biss imma tasal is-sija meta min joqtolkom jaħseb li jkun qiegħed jagħti qima lill-Alla. Dan jagħmluh għax la għarfu lill-Missier u lanqas lili. Imma dan kollu għedtulkom biex meta tasal is-sija li jagħmlulkom dan, tiftakru li jiena għedtulkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dawn il-ħwejjeġ għedtomkom biex ma titfixklux. Hawnhekk Ġesu qed jitkellem mad-dixxipli tiegħu fl-aħħar ċena. U kien mument żgur diffiċli ħafna għalih u kien jaf ukoll minn xi se jgħaddu id-dixxipli tiegħu. Imma għalkemm qed jara dan l-esperjenza kera li se jgħaddi minnha hu bil-passjoni u l-mewt u mbagħad id-dixxipli li għalihom spiċċa kollox mitluf, rrid li jgħidilhom kliem ta' kuraġġ, kliem ta' inkoraġġiment. Biex huma wara li għaddu minn din l-esperjenza jiftakru li hu għalilhom dan il-kliem mbagħad wara l-qawmien mill-mewt tiegħu u fl-inżul tal-Ispirtu Santu hemmhekk jirċievu l-qawwa biex jelbu kull tip ta' biża'. Hawnhekk Ġesu jitkellem fuq l-Ispirtu li se jagħtihom u li se jabgħatilhom iktar il-quddiem, fuq ix-xhieda u fuq il-prezz li jridu jħallsu bħala dixxipli tiegħu, id-tbatija li jridu jgħaddu minnha. Ħannaraw dawn it-tlieta. Hawnhekk Ġesu jitkellem fuq l-Ispirtu illi se jibgħatilhom, li se jaħlu d-difensur. Il għaliex l-Ispirtu Santu huwa dak li jagħti l-qawwa imma dak ukoll li jipproteġi. U hawnhekk Ġesu jgħid l-Ispirtu tal-verità biex ifakkarhom illi l-qawwa tal-Ispirtu se tgħinhom biex huma ikunu dejjem xhieda tal-verità. Kemm importanti din anke fi żmienna, kienet fi żmien dawn id-dixxipli, imma anke fi żmienna meta imdawrin b'ħafna affarijiet folots, fake. Kultant anke meta taqra xi ħaġa, u meta tara anke filmat, ma tafx jekk hux veru jew le. Jew tisma' xi ħaġa, ma tafx jekk din hix vera jew le. Qegħdin propju fi żmien illi mad-dinja kollha hemm din il-konfużjoni kultant. U hawn min juża anke l-gidba bħala mezz ukoll kif tasal. Allura iktar u iktar tkun diffiċli, imma Ġesu jgħidilhom se nagħtikom l-Ispirtu tal-verità li kontinwament ukoll ifakkarkom f'dak li qedtilkom jien, jgħid Ġesu, u allura biex ikomplu mixjin fit-triq il-vera, fit-triq it-tajba, fit-triq li twassal tas-sew għal-ħajja. Hawn
jgħid Ġesu intom ukoll tiġdu iktar il-qoddim u nafu kemm kienet importanti ħafna fl-ewwel komunitajiet insara ix-xhieda. Kienet importanti ħafna l-kelma. Imma mal-kelma dejjem ix-xhieda. Il għaliex meta kienu jaraw kif kienu jgħixu l-insara fil-bidu, dika kienet tattira n-nies biex jgħidu ara kemm hu sabiħ tgħix kif iridna Ġesu. U fuq hekk qed jitkellem Ġesu meta jgħid ix-xhieda iktar il-qudiem qed iħabbrilhom li huma se jkunu x-xhieda tiegħu. U xhieda ifisser li inti ma tibżax tistqar lil Ġesu. Kif fil-fatt għamlu mbagħad dawn id-dixxipli li ma beżawx. Is-siva kienu għadhom deħlina l-esperjenza ta' biża' kbir. Imma bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mbagħad saru xhieda bil-kuraġġ kollu u bla biża'. Kemm importanti anke fi żmienna llum meta kultant qisu jkun hemm min jistħi juri li huwa Nisrani jew Nisranija. Anki bir-rat tas-salib, pereżempju, tistħi trott is-salib quddiem l-oħrajn. Għaliex? Trid il-permess ta' xi ħadd biex trott is-salib? U jekk hemm min joħodha bi kbira, mhux problema tiegħu jew tagħha, mhux tagħna. U Ġesu jgħid ukoll ikeċċukom barra mis-sinagogi tasal is-sija meta min joqtolkom jaħseb li jkun qiegħed jagħti qima lill-Alla. Qed iħabbar il-persekuzzjoni u verament din seħħet. Seħħet propju mal-ewwel insara li tant kien hemm minnhom martri il għaliex għaddew minn didba tiegħha persekuzzjoni imma mhix xi ħaġa biss tal-passat din, xi ħaġa tal-preżent ukoll. Għadha tiġri fid-dinja li jkun hemm min hu ittorturat, ikkalpestat, anke maqtul, persegwitat minħabba li hu Nisrani jew Nisranija. Ma rridu niftakru li bħalma jgħid Ġesu u fehmu d-dixxipli mhix biss dat-tip ta' persekuzzjoni, hemm anki kultant issa tip ta' persekuzzjoni sottili minn taħt. Jiġifieri li flok tkun aggressiv tirredikola lil min qed iwassal il-valuri tal-Vanġelu, pereżempju. Kultant insibuha din anke fostna meta nitkellem fuq ċerti valuri li għallimna Ġesu bħal protezzjoni tal-ħajja, bħall-onestà, bħall-integrità, bħall-ġustizzja. Ikun hemm min jieħodha bi kbira. Jisma' dawn l-affarijiet, jgħid Marel qed titkellem kontrija, kontrik. Meta qed tħabbar il-Vanġelu. Illa għaliex hawn min xorta l-kelma ta' Alla ma ddoqlux. Xi fisser dan għalina? Jfisser li aħna nkomplu inwasslu l-Evanġelju bla biża' u bil-kuraġġ kollu, anki jekk dan ifisser kultant li ngħaddu minn tbatija, jew nies li ma jifhmunix, jew minn nies li jirredikolaw il-kelma ta' Alla. Kienet hekk fil-bidu, tompli tkun hekk din l-inna għatmanda taqtanna qalbna, jew b'xi mod iġġelna nitlu f'qoxortna, imma nkomplu illa li xanna magħna din il-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla li jmexxina. Nitolbu l-Mulej biex aħna nkunu dejjem kapaċi bil-qawwa tiegħu mhux bil-ħila tagħna ngħixu f'fedeltà lejh u lejn dak li jitlob minna llum hu. Resqu tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulejjejna biex dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nagħmlu dan bla biża' u bil-kuraġġ kollu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-dinja tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nażlu mexxejja xir għal pajjiżna li b'integrità u berf ifittxu l-ġid veru tagħna f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem il-qaħħom fih ħdanek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmulek illum żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk, sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatiha li tgawdi lena ta' dejjem, int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġedet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla jeda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitxokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi,
biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu wkoll li jasal fil-qawmiem mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqasa taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Offru dan ir-Rużarju llum għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna għina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina rinti omna li jisma' t-talb tagħna dak it-twieled talina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerewih kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sinima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dubitna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija maret iż-żuli qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina d-dobietna ħarissa minna tal-infern,
u ġenerawih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sija Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Mis-sejna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma tabtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina tubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerawih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen.
Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidra fil-ħames misseru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara t-tettim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missinna ninti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li tritint kif fis-sema jdafrar. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna trufnati u liteva. Lilek nitnidu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek ta' tnina u rina wara dan at-truflament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jdaflar. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qatalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq l-qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq l-foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kjuba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitorbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħollanina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu għalna nitorbuk bil-ħerqa. Intlawa f'wassitejja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li lek għanna f'dalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduġja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddex Giuseppe kum missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakolata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok veru jissaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Ruskassismu tagħha. Imbirek Alla Franġel qaddisin kollha tiegħu.